Fil-programm tal-lum ser nitkellmu fuq il-5 paraxa, issa qegħdin fil-5 ġimgħa tal-istudju tal-paraxa li ħajoħdilna 52 ġimgħa. U bħalma qedna fl-aħħar programm dina il-ġimgħa se nkunu qed nitkellmu fuq il-paraxa li titkellem fuq il-mowt ta' Sara. Fil-fatt il-paraxa tal-lum jisimha Ħajja Sara, il-ħajja ta' Sara. U ħankunu qed nistedjaw minn Ġenesi kapitlu 23 versu 1 fejn jibda jitkellem fuq il-mowt u d-difna ta' Sara. Ġenesi 24 versu 1 jibda biex jikellimna fuq il-ħadba ta' żwieġ ta' Iżak u Rebekka. Ġenesi 25 versu 1 naraw l-Abraham jiżżewweġ il-Ketura. Ġenesi 25 vers 7 naqraw fuq il-mewt ta' Abraham. U Ġenesi 25 vers 12 naqraw fuq id-discendenti ta' Ismael. Kollhom punti interessanti ma nistgħux nidħlu fihom kollha illum fil-ħin li għandna, ma bħalma dejjem ngħidu aħna il-paraxa kull sena dejjem għandha xi ħaġa differenti x'niskopru u fuq x'nitkellmu. Allum se nitkellmu fuq 4 suġġetti partikolari li joħorġu kollha mill-mewt ta' Sara. Il għaliex qed ngħidu hekk, il għaliex interessanti ħafna il-paraxa tibda bil-mewt ta' Sara, ma fil-fatt bej kelma u oħra qiegħda tirrilevanna il-ħajja ta' Sara. Qed tgħidilna min hi Sara jew min kienet Sara. Fil-fatt naraw l-Abram jikbi lil Sara, il għaliex kien qed jikbiha b'umiltà, kien jaf x'tilef, kien jaf Sara min kienet u x'kienet għalih. Xiġifieri, ejja ma ninsawx illi Sara kienet dik il-mara illi imxiet ma' Abraham il-mixja tal-fidi. Mill-mument li telqu minn Ur u telqu biex imorru fl-arti mweda li Alla wedhom, Sara dejjem kienet hemm pass wara pass ma' Abraham, nistgħu ngħidu kienet il-bastun tiegħu, kienet l-ispalla tiegħu u kienet tgħinu ħafna fil-mixja tal-fidi. U għalhekk qed naraw ukoll pereżempju Sara li darbtej ħelsitu mill-mewt l-Abraham u ħanitkellmu fuqha din. Kif ħelsitu mill-mewt? Il għaliex talaba biex toqgħod attenta xi tgħid ħalli ma joqtluhx. U għalhekk qed naraw kif fil-mewt ta' Sara il-paraxa tirrevelanna fil-fatt il-ħajja tagħha. Biex nibdew l-istudju tagħna rridu bil-fors nitkellmu ftit fuq il-qabar ta' Sara. Xi ħaġa interessanti ħafna, il-qabar ta' Sara jinsab ġobelt li llum il-ġurnata jisimha Kirjat Erba u Kirjat Erba tfisser il-belt ta' Erba. Għaliex il-belt ta' Erba? Il għaliex fiha insibu li hemm 4 patriarki mitfunin. Fosthom insibu l-Abraham, insibu l-Isak u nsibu l-Ġakob u daw huma kollha nirreferu għalihom minn ġol l-Iskrittura. Abraham u Sara kienu mitfunin hemm, Iżak u Rebekka kienu mitfunin f'dan l-ar u Ġakob u Leja kienu mitfunin f'dan l-ar. Ma ninsawx li Rakela mietet waqt li kienet qed twellet u allura mhix mitfuna f'dan il-post. Dana insibuhom fil-fatt il-kelma tal-Alla l-Bibja issemmihom fil-każ ta' Abraham naraw li f'Ġenesi kapitlu 25 vers 9 jaqra hekk ara. U difnuh Iżak u Ismael u lidu fil-ar ta' Makfela, fl-arqa ta' Efron bin Soħar il-Ħitti li hemm bis-Swit Mamri. L-arqa li kien xtara Abraham minant Ulid Het. Hemm kienu mitfuna Abraham u martu. Nafu l-istorja ta' meta mietet Sara, Abraham rid jixxi dan għall-post partikolari. L-istudjużi jgħidu fil-fatt li jekk inti tieħu l-medda ta' art li xtara Abraham u l-flus li ħallas mal-medda ta' art li xtara David u l-flus li ħallas David għal dik l-art, jista' jagħti l-każ li n-nies sidin ta' din l-art indunaw li Abraham rid bil-fors dik l-art partikolari u setgħu anke abbużaw u għollew l-prezz. Imma dak mhux is-suġġett tal-lum, imma dak huwa parti minn studju li jsir meta nkunu qed nagħmlu dan il-paraxa. Allora dak huwa fejn huwa mitfun Abraham. Issa ħanaddu għal Ġakob. Imbagħad
u ddibhom u qalilhom jiena se ninġabar ma' niesi, idfnuni ma' missirijieti fl-għalqa li hemm fl-għalqa ta' Efron il-Ħitti. Il-għar li hemm fl-għalqa ta' Makfela biswit Mamri fl-art ta' Kanaan li Abram xtara minant Efron il-Ħitti b'qabar tiegħu. Hemm difnu l-Abram u l-Sara martu, hemm difnu l-Iżak u l-Rebekka martu, u hemm jiena tfitt lil-Lija. Mela f'dawn iż-żewġ passaġġi qed naraw kif Abram ġie midfun hemm, Iżak ġie midfun hemm u Ġakob ġie midfun hemm. Fil-fatt dawn huma biss 3 patriarki meta aħna qed ngħidu l-belt jisimha l-belt ta' Arba. Minnu l-patriarka ieħor li jista' jkun huwa maħsub li huwa midfun f'dan arar u dan huma ħadd ħlief Adam u Eva. M'għandniex ċans noqogħdu nidħlu fl-istorja kif Adam u Eva spiċċaw midfunin f'dan il-għar, imma fil-każ inħeġġiġkom għal min jinteressah ikun jaf aktar, iktbulna, ibatulna l-email, tistgħu tidħlu fuq il-website tagħna messianicmalta.org, għandkom hemmhekk minn fejn tistgħu tiktbulna u tgħidulna tistaqsuna l-affarijiet idu tkunu tafu, affarijiet li għandkom kurżità fuqhom fuq dak li qed ngħidu u aħna nkunu nistgħu ngħinukom intkomplu tistudjaw u nkunu nistgħu anke inwieġbu ir-risposti tagħkom. Allura qed naraw li f'dana il-għar hemm midfunin Adam u Eva, Abram u Sara, hemm Iżak u Martu u Ġakob u Lija Martu. Dawn l-erba' qegħdin midfunin hemm u għalhekk din il-belt tissejjaħ il-belt ta' Erba. Interessanti xi ħaġa rigward Sara li tgħidilna l-Bibja u f'Ġenesi kapitlu 23 vers 1 il-kelma talla taqra hekk. U Sara laħqet l-omor ta' 127. Daw kienu is-snin ta' ħajjet Sara. Is-sintom tafu li aħna bil-Malti prattikament ngħidu 127. Imma il għaliex il-Bibja ittihomna differenti snin u tajt 127. Alla għazik hija kitba oriġinali, sa kif inhi maqluba bil-Malti il-Bibja tiegħek tista' tgħid 127, imma fl-oriġinal il-kelma tgħid 127. U ilha li xtajt hekk 127. L-istudjużi jgħidu li hija miktuba f'dan il-mod illa għaliex ta' 100 sena Sara kienet sabiħa daqs mara ta' 20 sena u kienet fidila tisma' minn dak li jgħid Alla jew minn dak li kien jgħidilha Abram, kienet fidila daqs tifla ta' 7 snin. Issa aħna nafu li jekk inti għandek tifla ta' 7 snin tistaqsik xi ħaġa bħala missiera, ir-risposta li inti ttiha dik it-tifla ser temminha. U fuq dak li inti qed tgħidilha dik it-tifla taf se taġixxi. Għalhekk il-kelma Alla tgħid 100 għax ta' 100 kienet sabiħa daqs ta' 20 u kienet fidila f'qalba fil-kelma tal-mulej daqs tifla ta' 7 snin. Għalhekk tagħmel l-enfasi ta' 127. U hawnhekk naraw allura mhux ta' bxejn li Abram darbtej kellu jgħidilha isma' jekk jistaqsuk min int għejdilhom li inti oħti. Il għaliex ta' 100 sena kienet ta' sabiħa daqs ta' 20, mhux ta' bxejn il-Faraoni kien miġbut leha u rieda b'martu. Illa li kienet għadha sabiħa anke f'dik l-età. Xi ħaġa interessanti dwar l-isem ta' Sara huwa li tfisser prinċipessa. U għal forsi għal dawk li ma jafux il-ħajja ta' kif għexet Sara huwa simbolu ta' kif għandha tgħix l-arusa tal-mulej. Li aħna parti mill-Assembleja ta' Iżrael, aħna li llum aħna imlaqma mas-siġra naturali li hija Iżrael, allura aħna parti minn Iżrael, irrid ikollna l-istess fidi li kellha Sara u li rridu nemmnu dak kollu li Alla jgħidilna. Għalhekk ngħidu aħna li Sara hija s-simbolu tal-arusa tal-mulej. Ma ninsawx li Sara kienet ukoll profetessa minn fejn joħroġ dan joħroġ mill-fatt li il-mulej kien kellem il-Abram meta niġu għal-kustjoni ta' Hagar u Ismael biex ikeċċihom barra mill-kamp, x'qallu l-mulej lill-Abraham, qallu għamel kif qed tgħidlek Sara.
f'dan il-każ nafu li Sara kienet profetika meta qal isma' ejja nitfgħu il-barra il-Ħagar u l-Iżmajel. U allura issa naraw hawnhekk kif qedtilkom il-mewt ta' Sara tatna idea fuq hemm ħafna iktar affarijiet xi ngħidu imma ma nistgħux inlaħquhom kollha f'dan il-programm. Naraw issa wara il-mewt ta' Sara il-Abram mhux jieqaf, mhux qal issa orrajt jiena xtħajti le, imma naraw il-Abram jerġa' jibda mill-ġdid. U kien hemm raġuni anke partikolari għalfejn kellu jerġa' jibda mill-ġdid. L-ewwel ħaġa li Abraham għamel wara il-mewt ta' Sara hija li jsib mara għal Iżak. Il għaliex Abraham kien jaf li mill-weda talla li ħajkun missier in-nazzjonijiet u għaldaqstant issa kull ma kellu kien għad tifel wieħed. Allura kien jaf li dan it-tifel irid ikollu mara biex ikollu tfal ikollhom it-tfal u nibqgħu sejrin hekk u bekk jispiċċa missier ħafna nazzjonijiet, ħafna popli. Narawh ukoll jiżżewweġ il-Ketura. Ma qatax qalbu reġa' beda u dan għamlu kollu Abraham meta kellu 137 sena. Ma qatax qalbu ma reġa' beda dejja u hekk naraw naqta' differenza bejn dak li l-istudjużi jgħidu għadda minnu Noè wara id-dilluvju nafu li Noè kien jgħix f'dinja popolata li f'daqqa waħda spiċċaw 8 min-nies min jaf kemm tilef ħbieb għalkemm forsi ma kinux jemmnu bħalu ma min jaf kemm kien ikellimhom kuljum u jipprova jipperswadihom biex jemmnu falla Noè. U allura għax ma semgħux minnu intilfu u jista' jkun li Noè għadda anke minn stat ta' depressjoni il-fatt illi hemm rakkont fejn jgħid li Noè kien xorob u kien siker. Fil-każ ta' Abraham naraw illi reġa' fuq saqajh u reġa' beda mill-ġdid biex jgħix ħajtu. Interessanti, Abraham kif qed ngħidu kien jaf li Alla għamel weda miegħu fil-fatt il-weda li Alla se jritih art, il-weda tal-art imweda hija insibuha 7 darbiet fir-rakkont tal-ħajja ta' Abraham. Il-weda li ħajkun missier in-nazzjonijiet u ħalli jkollu li se jkollu tfal daqskemm hemm tilel u kwiekeb u daqskemm seta' jara r-ramel imdawwar miegħu, ma ninsawx li Abraham kien f'deżert. Dik il-weda Alla għamilha ma' Abraham 3 darbiet. Allura Abraham kien jaf illi dak li Alla jagħmel iwettqu. U interessanti illi anke jew ma qatax qalbu. Meta Alla qed jgħidlu isma' inti dil-art hija tiegħek se tkun wirtek. Allora ħatkun tiegħu dil-art taqqas kellu fejn jitfen il-Sara, kellu jixtri biċ-ċar biex seta' jitfen il-Sara, tant kemm ma kellux art tiegħu. Min-naħa l-oħra kif seta' jkun missier in-nazzjonijiet meta dak kull ma kellu kien tifel wieħed u kien għażeb. Kien għadu ġuvni qaqqas mara ma kellu dat tifel. Imma hawnhekk fejn tidħol il-fidi talla, hawnhekk fejn tidħol dik il-famuża frażi li ħafna jisimgħu minn fuq il-pulpti God said it, I believe it, that settles it. Interessanti ħafna l-parti tan-nofs that believe li ngħidu I believe it. Il-fatt li inti temmina ifisser issa mhux li temmina u taqafa u ma tittemmina u tagħmel xi ħaġa fl-aħħar mill-aħħar bħalma nafu li Alla għamel ma' Abraham kien jaf li l-art tiegħu kienet imweda imma qabel jieħu dik l-art imweda rid jixtri biċ-ċart. Nafu wkoll li anke Noè kif salva. Noè ġie salvat permezz illi bena arka, kellu jagħmel xi ħaġa. Kellu jibni l-arka, inkella ma kienx se risalva, kien jiġi marra, kien jereq mal-kumplament tad-dinja. Dana kollu jurina illi dak li jibda lid-dinja mhux dak li Alla jagħmel għalina, imma dak li aħna nagħmlu għal Alla. Kieku Noè ma benix l-arka kien jereq. U kieku aħna forsi mhux qegħdin hawn. Kieku Abraham ma fittix mara għal Iżak forsi ma kienx jispiċċa missier in-nazzjonijiet. Allura x'irid ngħid? Dak li jibda lid-dinja mhuwiex dak li Alla jagħmel għalina, imma dak li aħna nagħmlu għal Alla. Meta Alla jgħidilna biex nagħmlu xi ħaġa, nisimgħu minnu, nobduh, nagħmluha u nkunu qed nibdlu id-dinja għal mulej. Anke persuna, waħda. Ngħaddu issa għal biċċa xogħol fejn naraw dik li ngħidula l-ħadba ta' żwieġ ta' Iżak
u Rebecca li huwa rakkont interessanti għal xi ħaġa li fil-fatt ħa nitkellmu fuqha. U f'Ġenesi 24 naraw l-Abraham jagħti istruzzjonijiet lix-xieħ għaddej li kellu, interessanti nkunu nafu min hu da l-xieħ għaddej, biex imur isib mara lill-ibnu. U naraw li fil-fatt Iżak ma jidħol imkien f'din id-deċiżjoni, imkien il-kelma ma tidilna li Abraham staqsa lil-Iżak isma' l-mara tiegħek kif trida, xara twil, xara qasir, twila, qasira, xara isfar, xara aħmar, xara isfwed, imkien. U dana ella li x'qed ngħidu, ella li hawnhekk turina kemm Iżak huwa tipoloġija ta' Jaxua l-Messija meta kienu obbedjenti għal dak li għallhom issieru. L-istess bħalma Jaxua kien obbedjenti biex ġie hawnhekk u jsalvana permezz tal-mewt u ilqgħu mill-mewt tiegħu minn fuq l-ewda. Naraw f'Ġenesi 24 vers 1 jaqra hekk ara. Abraham kien xieħ u mdaħħal fi żmien u l-mulej kien birku f'kollox. U Abraham qal lill-qaddej tiegħu li xieħ f'daru li kien joħodlu ħsieb ta' kull ma kellu għamel idejk taħt kuxtejja u nġalek taħlif li bil-mulej Alla tas-sema u l-art li ma tieħux mara għal-ibni mill-bniet tal-Kananin li jiena qiegħed nammar f'nofshom. Mela, ejja naraw x'qed jgħidilna hawnhekk l-ewwel waħda. L-ewwel ħaġa li ninnutaw f'dan il-passaġġ huwa li ir-rakkont ma jtinix isem is-servjent li xieħ wieħed li kellu f'daru l-qaddej. Imma nafu li dan il-qaddej ma kien ħadd Eliezer. Diġà spjegajna min huwa Eliezer f'paraxa oħra, ma ninsewx li Eliezer kien dak il-qaddej fil-palazz ta' Nimrod li sema li Nimrod jgħid li joqtol lill-Abraham, mar jgħid lill-Abraham li Nimrod irid joqtlu, Abraham iddeċieda ma' missieru u l-familja li jitilqu dak il-ħin stess għax dak il-messaġġ minn Alla u telqu ħarbu minn ġoqur u marru fl-art imweda. U Eliezer telaq magħhom. Eliezer kien dak il-qaddej minn dejjem li baqa' ma' Abraham sal-aħħar, sakemm miet Eliezer kien għadu l-qaddej tiegħu. Dana joħroġ kollu bħalma dejjem ngħidu u narukom mill-ktieb ta' Jaxer. Minu Eliezer? Eliezer huwa tipoloġija ta' l-Ispiritu Santu. Bħalma naraw il-Iżak tipoloġija ta' Jaxua l-Messija, naraw ukoll l-Eliezer tipoloġija ta' l-Ispiritu Santu. X'inhu x-xogħol ta' l-Ispiritu Santu? Ix-xogħol tal-Ispiritu Santu huwa li jipprepara l-arusa ta' Jaxua, jipprepara l-arusa ta' Kristu. Ix-xogħol tal-Ispiritu Santu huwa li jipprepara lill-Iżrael. Kemm naturali u kemm dawk imlaqma bħalna, fera salvaġġa mlaqma mal-fera naturali, jippreparanna qalbna biex inkunu f'pożizzjoni li nistgħu nkunu l-arusa ta' Jaxua. Fil-fatt x'narawh imur jagħmel l-Eliezer. Eliezer mar ifittex arusa għal l-Iżak. Iżak li kien tipoloġija ta' Kristu, Eliezer huwa tipoloġija ta' l-Ispiritu Santu. Araw xejn Ġenesi kapitlu 24 vers 12. U qal: Mulej Alla ta' Sidi Abraham, għatini r-risq illum u nitolbok u uri itjiba ma' Sidi Abraham. Għawni wieqaf ħdejn lajn tal-ilma u l-bniet tan-nies tal-belt ħerġin jimlew l-ilma. Għamel li żagħżugħa li ngħidilha niżżel il-qolla tiegħek biex nixrob u tgħidli ixrob int u jien nisqi l-ġimla tiegħek ukoll, tkun li int tkun għażilt għal qaddej tiegħek Iżak. Min dan inkun naf li inti urejt it-tjieba ma' Sidi. Interessanti x'għamel Eliezer hawnhekk. Hawnhekk Eliezer ħoloq standard ta' karatteristika kif għandha tkun l-arusa ta' Jaxua. Kif għandha tkun l-arusa ta' Jaxua? Xi ħadd li ma jimpurtax minnu nnifsu imma jaħseb ħadd ieħor. Xi ħadd li lest imur mil ieħor miegħek mal-mil li qed titolbu jimxi. X'għamlet Rebecca? X'qed jgħid Eliezer? Għamel li dik il-mara li delha tieni nixrob
tisqi it-tieni nixrob u tagħti jixrob ukoll lill-ġmlaq li għandi. Ġifieri mhux sempliċement għax nitlobha jien tagħti lili u daqshekk, imma kienet ġeneruża. Kienet ma jimpurtaħħix minnha innifisha. Istess ħanaqraw istess tellet l-ilma minn ġolbien. Araw xi tgħid il-kelma. Luqa kapitlu 6 vers 29. Min x'jgħid? Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda dawwallu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min joħodlok il-mantar anqas il-libsa m'għandek iċċaħħadlu. Għati lil kull min jitolbok u min joħodlok xi ħaġa tiegħek titlob ilux lura. Kemm hu jibes l-istandard tal-Knisja, kemm hu jibes l-istandard tal-Assembleja ta' Iżrael, kemm hu jibes l-istandard tal-arusa ta' Jexua. Xi ħadd bil-ġuħ ma taqbadx ftit euros u tgħidlu ħamu nixtri fast food, tħallas lukla tajba. Bniedem li talbek ftit flus għall-petrol, imlilu t-tank. Nerġa' ngħid bniedem li jitolbok timxi mil miegħu imxi 2-3 jekk hemm bżonn. Din hija l-karatteristika tal-arusa ta' Kristu. Din kienet Rebekka. Naraw 3 karatteristiċi fil-karattru ta' Rebekka. L-ewwel wieħed ma kienitx egoista. U l-Knisja ta' Jexua, Iżrael, m'għandix tkun poplu egoist. Narawha tagħti milli għandha. Ġenesi 24 vers 18 u jgħaltlu ixrob sidi u niżlet il-qolla f'idea u sqitu minnu fih. Minnu fih. Ma qadix taħsibha. Mill-ilma tagħha li kellha, mill-istess ilma li kellha fuq spallejha qaltlu ħa ixrob. It-tielet karatteristika tal-karattru ta' Rebekka huwa li kienet pura, kienet verġni. Kienet mara li għadu ma rafa l-ebda raġel, mara li sessualment ma kellax taqsam ma l-ebda raġel. U hekk trid tkun l-arusa ta' Jexua, qed tkun l-Assembleja ta' Iżrael, ma tistax tkun poplu idolatru. U fuq dan qed nippreparaw talim nisperaw noħorġulkom dal-waqt kif għandna nqiemu lil mulej. Il-għalix bħalissa qed iwasslu din il-paraxa, illum ormai għandna 23 ta' Novembru qed joqorbu festi li huma pagani, festi li ħafna Kristjani qed jippreparaw diġà biex jiċċelebrawhom meta Alla qed jedilna kunu puri u qimu u adoraw lili biss. Kif ngħidilkom jien, dak l-importanti irridu nadoraw l-Alla, nqimu l-Alla kif jgħidilna hu lilu biss. Irridu nkunu puri, irridu nkunu verġni bħala poplu tal-Alla. Xtajt Ġenesi 24 vers 16. U żagħżugħa kienet sabiħa ħafna fil-għajn, xebba li ebda raġel ma kien għadu arafa. Għaliex Iżrael għandu jkun poplu verġni. Għaliex aħna meta ngħid Iżrael qed nitkellem fuqna jekk intelek ma tafx jiġifieri aħna Iżrael mur isma' it-talim li għandna fuq l-iskjavitu li wasal biex l-eżilju fuq l-eżilju li wasal biex jintem u tkun taf x'jiġifieri meta ngħidu aħna Iżrael. Imma aħna bħala l-poplu tal-Alla ħaniftehmu issa biex tifhmuni, aħna bħala l-poplu tal-Alla rridu nkunu puri, ma jistax ikun naduraw żewġ Allat, ma jistax ikun naqdu żewġ Allat. Imma rridu nkunu verġni bħala poplu, bħal dik l-arusa li kienet Rebekka għal Iżak. Għaliex trid tkun verġni? Għax mara miż-żewġa moħħa fid-dinja. Kif se toġob il-żewġa? Kif jista' jkun aħna noġbu lil Jexua jekk aħna moħħna fid-dinja? Kif jista' jkun mara xebba li moħħa fid-dinja toġob l-arus tagħha? Għalhekk irridu nkunu verġni, għalhekk irridu nkunu puri bħala il-poplu tal-Alla nissier, bħala l-arusa ta' ibnu Jexua. Minnaħa l-oħra rridu noqgħdu attenti u niftakru li mhux kull verġni se tkun aċċettata. Kulħadd jaf il-parabola ta' l-10 verġni li 5 salvaw, 5 daħlu u 5 baqgħu barra. Għaliex għax ma kellhomx żejt. Fl-aħħar mill-aħħar x'inhu ż-żejt fil-kelma tal-Alla, ħbib tiegħi? X'inhu ż-żejt fil-kelma tal-Alla? Ma ninsewx xejdilna David, Salm 119
vers 105. Fanal għal-riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Id-dawl huwa dak li jurina it-triq, il-kelma tal-mulej. 5 boloħ ma kellhomx żejt. Kien hemm 5 boloħ u 5 kienu qalin. X'inhi d-differenza? Diġà rajna xiġifieri verġni mara li hija pura, knisja li hija pura, poplu li huwa pur, jiffoka fuq Kristu, jiffoka fuq Jaxua. 5 kienu qed jiffukaw fuq Jaxua, kienu qed jaqraw il-kelma tiegħu, kienu qed jaqraw it-Tora u jsegwuha. Il-5 l-oħra li kienu boloħ ma kellhomx żejt fil-lampa. Meta ngħid it-Tora irrid nispjega illi mhux biss nisimgħu imma nagħmlu. Araw x'tgħid il-kelma tal-Alla, Proverbju 1:7. Il-biża' tal-mulej u l-bidu tal-erf, l-erf u t-talim il-boloħ imaqdruhom. Ma rridu naraw x'inhu l-erf. X'inhu l-erf? U l-erf huwa Proverbju 10:8. Li jaqra hekk. Minu tassew għaref jilqa il-kmandamenti kollha kemm huma l-10. Iżda minu iblaħ fi kliemu jiġi fil-għali. X'jagħmlek għaref? It-Tora, il-kelma tal-Alla. Mela dawk il-5 boloħ, għaliex kienu boloħ, x'ma kellhomx. Ma kellhomx il-kelma tal-Alla. Mhux billi tajt jiena nemmen, mhux billi tajt jiena Kristjan. Jekk inti m'intix issegwi, jekk inti m'intix timxi mal-istruzzjonijiet tal-Alla. Jekk inti m'intix tagħmel dak li hemm miktub fit-Tora. Inti bħal dawk wieħed bħal minn dawk il-5 verġini li kienu boloħ. Iż-żejt huwa l-ispirtu tal-verità. Ejja ħankomplu. Araw Mattew 25 vers 9 xajt. Qabżu l-aqlin u qalu għandu mnejn ma jaqpax biżżejjed l-għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. Minu tal-ħanut? Min fejn ħanixtruh iż-żejt? Min fejn ħanixtruh l-erf tal-kelma tal-Alla? Min fejn ħirġa l-kelma tal-Alla ħbib tiegħi? Min huma dawk li llum qed jippreservaw il-kelma tal-Alla? Ant min tedilna il-kelma tal-Alla rridu mmorru u naqbdulu mad-dendul tal-libsa u nidulu għallimna it-Tora għax inti għandek it-Tora fidejk il-kelma tal-Alla. Daw kollha nirrisponduhom fi programmi oħra. Isimgħuhom u tkunu tafu għal xiex qed nirreferu. Ejja niġu lura għall-paraxa. Naraw allura li Rebekka issa imxiet dak anke l-ekstra mile, dak il-mil iżjed ma l-iżir talabat ixrob u għarax qalklu Ġenesi 24 vers 19 ma li temmet tisqiħ qalklu ħanimla wkoll għall-ġimla tiegħek. Sakemm jixorbu sa jixbaw. U minnu fih ferret il-qolla fil-ħawd u reġgħet ġriet lejn il-bib biex timla u mliet għall-ġimla kollha. Ġriet kienet eċċitata biex tgħin hekk għandha tkun l-arusa ta' Kristu, hekk għandu jkun il-poplu ta' Izrael, hekk għandu jkun dik ħafna jsejħula il-Knisja, l-Assembleja ta' Izrael, hekk jsejħilha l-mulej, l-Assembleja. U mbagħad wara ir-rakkont ta' Rebekka, l-ora x'qed ngħidu issa qed ngħidu li Iżak huwa tipoloġija ta' Jaxua, Eliezer huwa tipoloġija ta' l-Ispiritu Santu mar jipprepara l-arusa ta' Iżak u naf dan il-każ allura qed naraw kif Rebekka hija tipoloġija ta' l-Assembleja ta' Iżrael. Interessanti ħafna din il-paraxa din il-ġimgħa ħbib tiegħi. U mbagħad immorru Ġenesi 25 naraw l-Abraham jiżżewweġ lil Ketura u li minna kellu 6 titfal. Mhux taf xejn Abraham sar missier ta' ħafna nazzjonijiet. Kellu lil-Iżak minn Sara, kellu lil-Ismael minn Hagar, minn Ketura kellu 6 tfal. Araw kien verament issa twetqet il-weda ta' Alla miegħu, missier in-nazzjonijiet, mhux missier nazzjon wieħed, missier ħafna popli.
turina wkoll il-kelma tal li Abraham baqa' żgħir. Kemm f'dik li hija vista kif ukoll f'dik li kienet s-saħħa. U mbagħad niġu għall-mowt ta' Abraham. Ma rridx qabel nagħlaq ma ninsiex insemmi għalkemm mhijiex fin-noti tal-lum, imma ħan nitkellmu fuq il-ġimgħa d-dieħla. F'din l-istorja, f'din il-paraxa naraw ukoll ir-rebħa li Abraham għamel fuq l-erba' rejiet meta reġa' ħalli l-Lot lura, u jekk tiftakru xedna fil-paraxa illi dan ir-ra kien se jirbaħ erba' rejiet meta raw il-kowbet ikoll erba' stilel, jista' jkun li dika il-profezija twettqet dakinhar li nafu li reġa' mal lura ħareġ Melkisedek jilqgħu u Abraham taħ l-xhur ta' dak li rebaħ minn dak li rebaħ, mhux minn dak li kellu. Ma taħx l-xhur minn dak li kellu, taħ l-xhur minn dawk li rebaħ lil Melkisedek. Titilfux il-paraxata wara di, għax fil-paraxata wara di ħan nitkellmu minn kien Melkisedek interessanti tinnunaw kemm ħafna huma mqarqa fit-talim tagħhom. Ma daka ngħiduh paraxa oħra. Biex nikkonkludu naraw issa il-mewt ta' Abraham, għalkemm il-Bibja hija siekta rigward il-mewt ta' Abraham, nafu biss li miet meta Ġakob u Esaw kellhom 15-il sena. Biex nikkonkludu f'dana il-programm, issa li nafu li aħna fi Kristu ħbib tiegħi, issa li nafu li aħna u li Talla, li nafu li aħna parti minn Iżrael, ejja nimxu skont l-istruzzjonijiet tiegħu. Ejja verament inkunu dik l-arusa li l-Ispiritu Santu qed jipprepara biex meta jiġi Jaxua inkunu verament lesti biex inkunu l-arusa tiegħu. Inkella ma nistgħux niġu libsa dik il-libsa bajda. Fuq dan nitkellmu ħafna aktar il-qoddim. Illa li nerġa' ngħidilkom ħafna ma mqarqin. It-titlu ta' Kristjan ma jfisser xejn jekk inti ma tgħix il-ħajja ta' Kristjan. Imma biex tgħix ħajja ta' Kristjan tittimxi wara Kristu. Timxi wara Kristu jfisser li timxi wara l-istruzzjonijiet tal-Alla fl-aħħar mill-aħħar. Kristu kien l-uniku wieħed li mexa dik it-triq. U għalhekk irridu nimxu warajh. Sakemm narakom paraxa oħra, infakkarkom ħbib tiegħi fil-website tagħna missjanikmalta.org u nfakkarkom ukoll li aħna niltaqgħu kull nhar ta' Sibt fl-10 ta' filgħodu nagħmlu studju tal-paraxa, nfaħru l-mulej bil-kant, nagħmlu studju bibliku wara neqgħu hemmhekk flimkien jieħdu pjaċir bħala familja waħda fil-mulej, nagħmlu fellowship ikun interessanti ħafna xi jaqbad dejn l-istudji, jaqbad dejn il-mistoqsijiet. U niltaqgħu aħna kull nhar ta' Sibt fl-10 ta' filgħodu ġewwa l-Aqua Marine Hall fit-Topaz Hotel il-Awra. Sakemm narakom paraxa oħra, Shalom.